Tara x'sa ngħidlek Mario għax issa dejjaqni. Aw jennek manda. U li ngħid. Ma bellix ngħidu hekk. Ħabib tiegħi Mario. Ilni ħafna biex ngħidlek hija. Irrid insib metodu ieħor kif ngħidlu. Jekk qed tfittex it-trouble, issa wasal l-żmien. Jekk qed tfittex it-trouble, norik jiena min jien. Jekk iddejjaq tax-xogħol, lest nagħmillek favur. Nibgħatek mater dej fuq sodda f'nofs ta' korrutur għax ħabbistieli. Ma nistax nissapportik. Oh yeah. Iva, iva ħabbistieli. U xeba tajba sanatik. Jinqat ma fittix titrabol għax mux tifel ħażin. Bħalma għallilna l-lider ejja nħobbu l-xulxin. Imma jekk din l-istorja mill-ħażin tmur għall-ar, lest ninxammar il-kmiem għax jiena soldat tal-azzar għax ħabbistieli. U ma nistax nissapportik. O xeba tajba sanatik. Abżet li mux bitċajt. Abżet li mux bitċajt. Warrab minn nofs, warrab li għax spizjajt. Warrab minn nofs għax il-veru spizjajt. Erġaj ġejt jinġuż. Sibtu magħluq għax il-barbier tiegħi ma rjaq ta' xahru għand barbier ieħor. Inti hawn tiddejli xi ħaġa? Aw sieħbi, kemm immissjajtek dal-ħin kollu li ma kontx hawn. Hemm nalla tkun inta x'ma nafx nagħmel minn għajrek. Ejni waħda ħanqhom waħda. Itla bil-mod. Da x'inhu terremot ta' Joseph da? Tajba ġietek xarek? Ma tajtux għedlek mara l-barbier ieħor.